Inselmilkom u nistedinkom għall-74 riflessjoni 3 minuti mal-Patri u għal-ħadd tal-ħnina divina, it-tieni ħadd tal-għid fejn ta' kull sena nisimgħu dak il-Vanġelu tant qawwi, tant sabiħ, meħud minn San Ġwan li rakkontanna iż-żewġ deriet ta' Ġesu. L-ewwel dera nhar ħadd li lejt fil-għaxija meta Ġesu jonfoħ l-Ispiritu Santu fuq id-dixxipli miġbura fiċ-ċenaklu u l-ħadd ta' wara meta jerġa' jidher biex jikkonferma mhux biss il-fidi tal-apostli miġbura flimkien ma b'mod partikolari biex jikkonferma il-fidi tal-apostlu Tumas illi kien ħalef li ma jemminx sakemm ma jqiegħedx idu fil-pjagi ta' Ġesu. Xena mill-isbaħ għandna dan l-apostlu illi Ġesu jippermettilu idaħħal subajh fil-pjagi glorjużi tiegħu. X'verità qawwija l-Papa Franġisku jfakkarna illi Ġesu baqa' bis-sinjali tal-passjoni għall-eternità. Minkejja li kien qam b'ġisem glorjuż, Ġesu ried illi jibqa' bis-sinjali tal-passjoni. U għalhekk dawn is-sinjali, il-pjagi tiegħu, isiru is-sinjali eterni tal-imħabba eterna ta' Alla lejn il-bnedmin. Min jafx se taħas Tumas indaħħal subajh dawk is-sinjali tal-imħabba ta' Ġesu, f'dawk is-sinjali tal-passjoni. Esperjenza li diffiċli timmaġina, esperjenza tal-ġen kieku ngħidu llum, esperjenza illi mlietu b'fer kbir, ma mhux biss fer kbir, imma b'fidi tal-ħaġa, tant li seta' jistqar mulej tiegħi u Alla tiegħi. Huwa mess is-sinjali veri tal-ħnina divina u seta' jistqar int il-mulej tiegħi u Alla tiegħi. F'dan il-ħadd tal-ħnina divina ejjew inħarsu lejn il-pjagi ta' Ġesu. Ejjew naraw fihom is-sinjali eterni tal-ħnina infinita tal-missier lejna li deret fil-passjoni ta' Ġesu. Ejjew bħal Tumas inqedu subajna f'dawn is-sinjali eterni tal-imħabba t'Alla. Ħalli nkunu nistgħu nduqu illum u dejjem il-ħnina divina infinita tal-mulej Ġesu għalina. Inselmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem.